Il-Gvern iddeċida li għandu jkun hemm reviżjoni dwar is-sigurtà f'attivitajiet pubbliċi. Dan fid-dawl ta' traċedja li seħħet f'Paqpaq għall-Istrina. Il-Prim Ministru kkomunika fuq Twitter li kien waqt laqgħa tal-Kabinett li ttieħdet din id-deċiżjoni u li l-Ministru Helena Dalli ingħatat l-inkarigu biex tordna rapport. Rapport li mistenni jevalwa l-liġijiet eżistenti dwar is-saħħa u s-sigurtà tal-pubbliku li attendi dawn it-tip ta' attivitajiet. Il-Ministru qabdet lil Mark Gauci, kap eżekuttiv tal-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol biex iħejji dan ir-rapport. Il-Gvern irrimarka li din l-evalwazzjoni se tkun qed issir mingħajr ħsara l-inċident ta' nhar il-Ħadd li dwaru għaddejja inkjesta maġisterjali. Il-Ministru Dalli spjegat li dan ir-rapport għandu jitlesta sal-aħħar ta' din is-sena. Nidħlu anke f'affarijiet bħalma huma pereżempju responsabilità tal-organizzaturi ta' dan it-tip ta' events, l-entitajiet tal-Gvern illi għandhom x'jaqsmu ma' safety tal-pubbliku f'dawn it-tip ta' events u kummissjonajna dan ir-rapport ħalli niġbru il-leġiżlazzjoni kollha li hemm u insaħħu il-leġiżlazzjoni li hemm ħalli dejjem aktar nkunu nistgħu noffru protezzjoni lill-pubbliku tagħna. Sa dan it-tant ma fatan ħadd minn dawk midruba li jinsabu fil-periklu tal-mowt, għalkemm żewġ persuni għadhom fit-taqsima tal-kura intensiva iżda f'qagħda stabbli. L-omm u l-bint ta' 6 snin li nhar il-Ħadd kienu tnejn qed jissiltu għal ħajjithom mhux biss qalbu għall-aħjar iżda matul il-jum ta' tlieta ħarġu wkoll mit-taqsima tal-kura intensiva.